Kull den iħudu bġid. Hekk tista' tiġi deskritta l-esperjenza tal-koppja Mario Farrugia u Therese Mikallef li f'Mejju li għadda sfaw misruqa u spiċċaw b'tafuqhom senduqhom. Il-koppja li tnejn li huma neqsin mid-dawl joqogħdu fid-dwejra fiż-Żejtun u magħna esprimew dieqa għal meta nsterqu imma wkoll sodisfazzjon u gratitudni għall-għajnuna li nataw. Ifhem dakinhar daħlu fuqna u ħadunna dak il-flus għax labni li qal li jew tad-dawl sakemm ħadli li kelli, ġifieri, għajnuni ħafna nies, nirringrazzja lil kulħadd. Ismijiet ta' nies li tawni ma għandix għal nixbet lil kulħadd ngħidulhom grazzi mill-qalb. Joanna Juice, produttriċi tal-programm Problemi tal-Qalb fuq One Radio u community worker fiż-Żejtun, fistret fl-Imastat kienet id-dwejra tal-koppja. Did-dar kull maw kamra fuq kamri sfel, mawx kobor, u Mario Therese ilhom ma' żmien twil, Mario twiletaw, trabba hawnhekk u għex did-dar għalkemm hu għamiju jafa bl-amment. Infatti anki meta provajt noħroġhom minna u forsi nsibulhom x'imkien ma jixtiex għaliex għax hu trabbaw u bl-amment jafu. Però sfortunatament kienu jgħixu fil-faqar. Iva faqar kbir. B'sodisfazzjon spjegatilna kif il-komunità Żejtunija u l-poplu Malti offrew lid tal-ġenerożità tagħhom. Però wara s-serqa li ġara kulħadd ikkopera. Jiena kif għamilna dal-avviż li nixtiequ ngħinuhom il-flus ġew ġejjin bħalma tara minnilhom kċina bellezza issa qiegħda l-qalbhom anki Therese għallimta kif tnaddaf biex iżżomm daqsxejn iżjed nadif. Mario dejjem jgħidilha qis li tħalli nadif jgħinu l-xulxin. Aspett li anke Therese ikkonfermat. Mira qed inħossni tajba, ħafna, u noqgħod nibża l-kċina u naddafa hawnhekk. Minn barra t-tibdil fid-dar ġiet installata sistema ta' alarm biex il-koppja tgħix b'aktar serħan il-moħħ. Iżda mhux biss. U anki xi ħaġa pożittiva wkoll ma kellhomx social worker min ħsiebhom u issa qegħdin fil-negozjati li kalla jrid ħajkollhom persuna li ssegwihom biex tkun tista' tara l-bżonnijiet tagħhom għax mhux sew l-età tagħhom. Diżabilità li għandhom dawn il-żewġ persuni ma jkollhomx min isegwihom. Min-naħa tiegħu Mario kellu messaġġ għal kull min jgħaddi minn xi burraxka ta' din ix-xorti. U kull min jiġrilu hekk nikopra miegħu għax naf x'ħassejt, jalla mhijiex dal-każijiet, għax fil-bidu konna ħafna batoti u kellna ħafna stress fuqna. Missa ningrazzaw l-Alla li qegħdin mhux ħażin.